Il-15 ta' Wissu hija festa ferm importanti għal qalb il-Maltin. Festa li tiċċelebra t-tluħ ta' Marija fis-sema. Festa li taqgħadi tradizzjonijiet reliġjużi ma' dawk storiċi, filwaqt li timmarka l-qofol tas-sajf Malti. Sajf li jkun ikkaratterizzat mill-briju fer li jġibu magħhom it-tradizzjonijiet tal-festi Maltin u Għawċin. F'ċelebrazzjoni li saret fil-Bażilika tal-Mosta, Monsignor Arċisqof Ċar Xikluna rrepeta b'mod frekwenti l-frażi "Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek", frażi li tenfasizza l-importanza ta' Marija fih dan il-Knisja Kattolika. Imbierka inti fost in-nisa għaliex inti sirt sinjal għalina tal-fidi li għaddewna l-Apostli. L-Arċisqof semma kif Marija il-om l-ewwel frott tas-salvazzjoni għall-binna fil-ġisem tagħha li jmut. Semma kif ġiet salvata mid-destin tagħha, tant ukoll li ġiet imħarsa minn kull teba ta' dnub. U tenna l-importanza li tiġi protetta u salvata kull ħajja, filwaqt li wieħed għandu jħalli d-dinja aħjar għal ġenerazzjonijiet futuri. Aħna nagħmlu għażla ċara, favur il-ħajja, favur id-dinjità ta' kull ħlejqa maħluqa fuq iġbija ta' Alla, favur id-destin sabiħ tal-umanità, favur il-vokazzjoni ta' kull wieħed waħda minna li nħallu d-dinja aħjar milli sibnija. L-Arċisqof għamel referenza għall-istorja ta' meta l-Apostli raw il-qabar vojt ta' Marija u kienu xuta rebħa fuq il-mewt. Huma xhieda tal-fidi ta' kull wieħed waħda minna. Id-tradizzjoni tal-Knisja ta' Ġerusalemm tajt li l-Apostli b'xi mod kienu xhieda tal-qabar vojt ta' Sittna Marija. Il-qabar li skont tradizzjoni antika ma kellux is-sinjal tat-taħsir imma l-fwieħa tal-ħajja, il-fwieħa tar-rebħa fuq il-mewt. Ċar Xikluna refera għal parabola tat-tiġ ta' Kana, parabola li turi verament kif Marija kienet ir-reġina l-qaddejja tal-Apostli. Hekk kif bil-fiduċja li Marija kellha f'bina, id-dixxipli raw il-glorja tal-mulej u hemmnu fih. Semma kif minkejja l-oqbra ta' Marija u tal-mulej huma vojta, l-oqbra tagħna huma ż-żerrija tal-glorja tal-ġenna jekk nemmnu fil-qawma mill-imwiet. L-Arċisqof qal li l-ħajja ta' kull ħadi prezzjuża u għalhekk hemm bżonn li kull jum li jitgawda billi jkun jum ta' mħabba, servizz u ħajja. Preżenti għal dan il-pontifikal kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech, flimkien mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Preżent ukoll l-Speaker Anġlu Farrugia u d-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Fil-15 ta' Wissu din il-festa tal-Assunta tiġi ċelebrata f'tirħula tal-Qrendi, l-Imqabba, il-Gudja, Ħalaxa, Ħatard, il-Mosta u r-Raba Tawdex. Magħhom f'dan il-jum jingħaqdu l-Knisja l-qadima ta' Birkirkara, il-Knisja ta' Santa Marija f'Ħaltarxien u l-Knisja tas Samra fil-Ħamrun, it-tlieta dedikati lil Santa Marija li normalment ifakru l-15 ta' Wissu funzjonijiet liturġiki fl-istess knejjes. Ma' dawn imbagħad il-ħadd li ġej jiġu ċċelebrati l-festi ta' Santa Marija f'Ħaldingli, l-Imġar u Żebbu Ċawdex. Apparti numru ta' kappelli dedikati lil Marija Assunta f'Ħaxlu, is-Siġġiewi u f'Tal-Ħlas ħal-Qormi fost oħrajn.